Il-Ministru Byron Camilleri baqa kompletament siket brabta mal-skandlu tal-karti tal-identità, skandlu li l-entità identità ila taf bih għal dawn l-aħħar sentejn. Dan kien il-messaġġ ewlieni li twassal mix-Shadow Ministers Darin Karabot u Claudette Buttigieg waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tlieta wara nofsinhar, propju ftit tas-sigħat wara li l-avukat Jason Azzopardi ħabbar li il-Maġistrat se tiftaħ inkjesta brabta mal-iskandlu tal-karti tal-identità. Shadow Minister Darin Karabot semma kif din l-inkjesta se tinvestiga kif inħarġu ma' 18,000 karta tal-identità, skandlu li ilu għaddej tal-inqas sentejn u li qed iwassal biex numru ta' persuni jirċievu korrispondenza li mhux tagħhom fosthom appuntamenti tal-isptar, kontijiet, ċekkijiet u applikazzjonijiet tal-pensjoni. Għalhekk fid-dawn ta' dan kollu Karabot staqsa kif ma ttieħdet l-ebda azzjoni mill-awtoritajiet. Fejn kien il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa f'da kollu? Fejn hu il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà u r-Riformi Byron Camilleri? X'passi ħadu? Għalfejn żammu s-silenzju? Dawn huma domandi illi ilna nistaqsu għalihom u fil-fatt il-ġimgħa li għaddiet il-Partit Nazzjonalista ħareġ bil-pożizzjoni tiegħu illi Byron Camilleri ma għandu jirreżenja u m'għadux tenibbli li jżomm il-pożizzjoni tiegħu ta' Ministru responsabbli. Minnaħa taħħa Shadow Minister Claudette Buttigieg sostniet li l-istejjer kollha li qed nisimgħu dwar korruzzjoni u ħasil ta' flus huma kollha ħtija tal-Partit Laburista. Buttigieg semmit kif il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm sabiex ikun ta' spalla għal dawk affettwati u li se jkompli jaħdem fuq dan l-iskandlu u jieħu azzjoni. Aħna, il-Partit Nazzjonalista, qiegħed hemm għalikom biex jipproteġikom ukoll. Tħallux lil min maħmuġ iħammeċ lilkom ukoll u tibżawx illi ta' fuqkom net mu ma jgħidu xejn bħalma qal Darin. Fejnu il-Ministru Byron Camilleri? Jekk xi ħadd rah jikkuntattjana u jgħidilna. Intant matul din il-konferenza Shadow Ministers ħabru 3 punti li il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jaħdem fuqhom. Il-Partit Nazzjonalista se jitlob li l-inkjesta interna li għamlet l-Aġenzija Identità tiġi ippubblikata b'mod immedjat. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jitlob ukoll biex issir investigazzjoni dwar jekk hemmx iżjed persuni irreġistrati fuq indirizzi oħrajn. L-aħħar punt li ġie elenkat f'din il-konferenza kien li il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jgħin lil dawk kollha affettwati minn dan l-iskandlu.